Aktar xogħol u xogħol aħjar, aktar xogħol pagi tajbin. Dan hu l-messaġġ li qed jgħaddi l-Partit Nazzjonalista, l-uniku partit li joħloq ix-xogħol, jkattar il-ġid u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tagħna għall-Festa tal-Indipendenza ta' din is-sena. Dan b'kuntrast mal-Labour li jġib il-qatt u jixħed lil pajjiżna 30 sena lura. It-tema li għażel il-Partit Nazzjonalista feruq 48 sena mill-kisba tal-Indipendenza hi mychoice.pn, xogħol, saħħa, edukazzjoni. Din it-tema magħżula tirrifletti l-prijoritajiet tiegħek li l-Partit Nazzjonalista jpoġġi fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Wieħed mit-tliet pilastri li jiffurmaw il-politika tal-Partit Nazzjonalista huwa x-xogħol li huwa wkoll parti mis-slogan tal-Festi tal-Indipendenza ta' din is-sena. Kull meta jkun fil-gvern il-Partit Nazzjonalista dejjem joħloq il-ġobs għal ħaddiema u għal kull min jrid jaħdem u dan kollu jserraħlek moħħok. Tantu hekk li fl-aħħar 4 snin dan il-gvern ħoloq 20,000 ġob ġdid, anke meta f'pajjiżi oħra kien hemm rekord ta' qatt. Fl-istess perjodu il-gvern salva wkoll 5,000 ġob. Fuq kollox Malta għandha l-5 l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Dwar il-qasam tax-xogħol jikkummenta Tonio Fenek, il-Ministru responsabbli mill-Finanzi, l-Ekonomija u l-Investiment. Dan għamluh b'investiment kbir, investiment kemm f'dak li huwa l-istrutturi edukattivi ta' pajjiżna biex nagħtu il-ħiliet lill-poplu tagħna, l-investiment li nagħmlu fil-pajjiż innifsu biex nattiraw l-investiment lejn pajjiżna u allura noħolqu dawk l-opportunitajiet u anki l-interventi diretti li aħna nagħmlu fis-setturi ekonomiċi tagħna biex naraw illi l-ekonomija tagħna tkun ekonomija li l-ambjent tagħha joħloq opportunitajiet ta' jobs u xogħol aħjar. Il-Partit Nazzjonalista jibqa' nkwetat dwar il-qasam tax-xogħol u jibqa' jirsisti biex jikompli joħloq l-impjiegi u korsijiet ħalli l-ħaddiema jibqgħu jitħarġu. Għalhekk hemm il-korsijiet tal-ETC. Il-ġob huwa l-ħobża ta' kuljum u serħan il-moħħ. U dawn jista' jagħtihom biss il-Partit Nazzjonalista.